Sal-aħħar ta' Mejju 2015 inqataw iktar kawżi ċivili milli daħlu fil-qrati Maltin. Dan ifisser li n-numru tal-kawżi pendenti qed jonqos. Raġuni ewlenija tħaffif fil-proċess ġudizzjarju hija tħaddim iktar effiċjenti tas-sistema preżenti. Dan permezz tal-introduzzjoni ta' sensiela ta' servizzi elettroniċi fil-proċeduri legali. Tkellimna mal-avukat Alessandro Lija dwar kif il-bidliet b'mod partikolari l-użu dejjem jiżdied tat-teknoloġija qed jorqtu lil min juża l-qrati. Li naqtaw il-burokrazija tal-karti li tmur tfittex it-timbru ta' xi marixxall li tmur tfittex in-notifika ta' dak u tal-ieħor tħallilek il-ħin fidejk biex tużah u tużah anke l-klijent stess. Faċilitat ħafna diġà is-sistema elettronika introdotta mill-Ministeru, għad fadal lok fejn wieħed jimprovja dejjem kollox pass pass, però propens li ħadd kompli fil-fatt tiġi meljorata. Kien f'Ottubru 2013 meta ddaħlu l-ewwel 3 servizzi elettroniċi għall-użu tal-professjonisti legali. Dan meta bdiet tintbagħat email bit-transkrizzjonijiet tax-xhieda u bid-digriti filwaqt li f'każ ta' differiment jintbagħat SMS lill-avukat. Min Jannar 2014 dan tal-aħħar kien estiż liċ-ċittadin involut fil-każ ukoll. Min statistika li kiseb One News irriżulta li s'issa ntbagħtu 15,997 SMS ta' dan it-tip. Intbagħtu wkoll 34,086 email bit-traskrizzjonijiet tax-xhieda u 52,474 email bid-digriti. Servizz ieħor biex ma jinħellix ħin huwa l-email li jinforma lill-avukati jekk l-att ġudizzjarju ġiex notifikat jew le. L-iktar ħaġa li fil-fema tiegħi kienet ta' għajnuna kienu in-notifiki tal-atti ġudizzjarji li wieħed ma jsibhomx faċilment online mis-sit tal-Justice Services. Nirċievu in-notifiki ta' ittri uffiċjali, tal-kawżi u ta' atti oħra li nippreżentaw il-qorti. U minn sempliċi email nkunu nafu jekk hijiex pożittiva jew negattiva. Sallum intbagħtu 75,926 email ta' dan it-tip. Servizz ieħor huwa l-aċċess għas-sistema kompjuterizzata tal-qorti online mingħajr il-bżonn li tmur fir-reġistru tal-qorti biex tikseb l-informazzjoni. Dan intuża iktar minn 4,600 darba. L-iktar servizz riċenti kien dak tal-My Acts li bih ingħata aċċess għall-atti u dettalji tal-każ online.